Rempuċu derlu li qatta kien għadu mara Ġurdina bis-suf abjad silġ daqs din. Bajnen blu daqs tagħha, bimnika rosa daqs tagħha u b'unenċ kejklin u fini daqs tagħha. Din ta' bilħaq kienet l-isbaħ Ġurdina l-qatra. Ħass fawra titla l-wiċċu u leħnu waħillu fikr żmeħ. X'ismek? Staqsija meta ġiftijow. Jina Rosalinda. Weġbitu il-qaddejja ewlenija tal-Gran Ġurdina. Rempuċu baxxa rasu sal-art. Għandi pjaċir sirt nafek, għalli l-waqt li silmila, jina dejjem lest biex inservik nobli Rosalinda. U billi ma sabx aktar klim xejdila, u peress li rati ħmar titbissem, selmila mill-ġdid u tala iħaffef lejn is-sala tal-Gran Ġurdina. Ara, Rosalinda, jina nistajla, issa Cinderella. Ġifiri, issa kħet maħqura jikwa, issa il-Gran Ġurdina tajjat maħħa, tissupervja maħħa, u meta ħatfuha il-firin, il-Gran Ġurdina xejn ma ddejqet, il-Gran Ġurdina purta il-kuruna u l-mantella li għadaw, kullu joqtlu għal Rosalinda fil-fatħi minnom tajda, joqtlu kemm iridu jimportax. Fralija ma kienet fisser xejn. Għalhekk bħal Cinderella jew Snow White, ġifri dejjem għandna fil-ħrejjef konna del karattru ta' tfajla qalba tajba, ħelwa għandha t-tiba tad-dinja kollha. Imma hija maħqura. U forsi dik il-moħqrija li għaddejja minna iktar tagħmilha tapprezza xi fissa tkun qalbek tajba. Rempuċu jidher li meta jrid jaf juża l-kelma tajjeb. Kien womanizer jew mice-izer. Biex namlu kelma ġdida. Ġifiri kellu ħabta iwa, Rempuċu kellu ħabta kif. Għax fil-fatt anki l-Mustafa ripprova miegħu u għal xiftit ħadmet xiftit u mal-Gran Ġurdina kollu ripprova li kellu ħabta kif jitkellem, kif impressjona. Allora ma niskanta xejn li Rosalinda impressjona. Per naħseb iktar il-karattru tiegħu li kien jiġbed dak li jkun u anke li kienu lest li jekk hemm biċċa xogħol jidħilha u ma jaqtax qalbu minnha. U naħseb dak li ġibed għalih. Rempuċu naħseb li nġibet u Rosalinda b'mod ġenwin. Tantu hekk li daħal f'ħafna riski biex ma risalva, u spiċċa nqabad anke hu kien. Ġif naħseb li veru kien ħobba Rosalinda. U issa li mar f'dil belt u l-taqqa ma' Rosalinda allura f'daqqa waħda raġa tela fil-wiċċ dik li mħabba li kellu isa rieqda qed tifhem tistenna l-mument bħal xitla tista' l-ewwel xita biex tiffjorixxi u naħseb li ġralu hekk Rempuċu.